Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela inawgura sala ġdida fl-Isptar Mater Dei li se tkun qed tilqa' mal-40 pazjent. Ix-xogħol fuq is-sala msejħa M10 sar b'investiment ta' 1.4 miljun euro u madwar 140,000 euro f'apparat mediku. Ġie spjegat kif il-bini ta' din is-sala l-ġdida kien jirrikjeda ħafna xogħol hekk kif dan il-post qabel ma kienx wieħed kliniku. Fost ix-xogħlijiet li saru kien hemm bini ta' ħitan ġodda, kmamar ta' trattament u toilets u showers ġodda l-pazjenti, saru wkoll bidriet fis-sistema elettrika u mekkanika bħal ventilazzjoni, l-arja kondizzjonata, l-ilma u d-dawli. Dan biex jaqdu l-funzjoni l-ġdida taż-żona bħala sala li tista' tagħti l-kura lill-pazjenti. Ġew miżjuda wkoll sistemi addizzjonali bħal sistema ta' nurse call, dik ta' pneumatic tube u gassijiet mediċi. Il-Ministru Abela spjega aktar dwar is-servizz li se jiġi offrut f'din is-sala partikolari. Ir-refurbishment ta' din is-sala l-M10 ġewwa l-Isptar Mater Dei beda f'Ottubru tas-sena li għaddiet u sewwa 1.4 miljun euro f'infrastruttura, 140,000 euro f'ekwipaġġament biex issa għandna sala li ħatkun tieħu ħsieb 40 pazjent. Il-parti ta' wara tas-sala hija intenzjonata li ssir Medical High Dependency Unit u fil-fatt l-istaff li ħajkun jieħu ħsieb dawn il-pazjenti b'mart serju diġà qed jirċievu t-taħriġ.